Fit-tmiem April li għadda seħ inċident fuq il-vapur Balluta Bay li kien mikri mill-Enemalta biex idaħħal konsenja diesel li jintuża għal karozzi. L-inċident seħ meta l-vapur kien f'Bir Zebbuġa jittrasferixxi d-diesel għal xi raġuni ammont ta' fuel oil li kien qed jinġar fuq l-istess vapur tħallat mad-diesel. Dan l-inċident wassal biex mhux biss spiċċa kontaminat id-diesel li kien hemm fil-vapur, iżda wkoll id-diesel li kien hemm fit-tank tal-Enemalta li fih eventwalment qiegħed id-diesel kontaminat. Min informazzjoni li waslet Antwan News jirriżulta illi b'kollox id-diesel kontaminat iġib il-valur ta' aktar minn 11 miljun euro fis-suq bit-taxxi u l-VAT inkluża. Esperti jgħidu illi dan l-inċident seta' kien evitat kieku l-Enemalta ma ħaditx riski u meta kriet il-vapur assigurat ruħha illi dan kien se jkollu abbord diesel biss u mhux fuels oħrajn. Jidher ma' responsabbli tieħu ċertu deċiżjoni riskjużi. Pereżempju inti kif tiċċarterja bastiment li ma jġorx tip ta' fuel wieħed li jekk jitħallat mal-fuel ieħor dana jiġi kontaminat. Din hija deċiżjoni żiena. Barra hekk dawn id-deċiżjoni tiffettwa finanzjarjament anke lill-Enemalta, lill-pajjiż. Mhux aċċettabbli tieħdu deċiżjoni bħal dawn u minnu responsabbli għandu jerfa' responsabilità u l-poplu għandu jkun jaf eżatt x'ġara u se jkunu konsegwenzi. Il-korporazzjoni Enemalta jaf jirnexxilha tirkupra l-flus mitlufa kkawżata dal-inċident permezz tal-assikurazzjoni jew billi tfittex lil sit il-vapur. Madankollu la darba tirkupra l-flus mitlufa il-prezz tad-diesel sa dak iż-żmien jaf ikunu għala fil-prezz.